Iż-żoni ta' Paċeville San Ġiljano ta' Sliema se jkunu qed igawdu minn apparat ta' ndafa pubblika tal-aħħar teknoloġija b'investiment ta' kważi €1,300,000. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet imtella mid-Difiżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni u l-Ministeru responsabbli mit-Turiżmu l-indafa pubblika f'pajjiżna. L-apparat mixtri jinkludi Refuse Collection Vehicle, Street Washer, Compact Sweeper, 4 Pedestrian Sweepers, City Sweeper, Crew Cab Tipper Vans, Robot Sweeper u Robot Scrubbers. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara innota kif l-għan aħħari ta' dan l-investiment huwa li jkompli jtejjeb l-għodda disponibbli ħalli t-tindif dawn iż-żoni frekwentati minn bosta ta' kuljum isir b'mod aktar effettiv u effiċjenti. Dal qegħdin naraw hawnhekk illi huwa parti mis-7 miljun euro investiment li għamlet id-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni. Nħossu li hija żona partikolari fil-pajjiż u għandu jixxieqla illi jkollha l-aqwa makkinarju wkoll. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield sostna kif dan l-investiment juri l-impenn tal-Gvern li jwettaq il-manifest elettorali. Wedna fil-manifest elettorali ta' sentejn ilu illi żoni bħal huma dawn iż-żoni li qegħdin fihom li mill-swieq tistreċċja sal-Gżira fejn hawn numru kbir ta' residenti u anke wkoll ħafna Maltin u barranin turisti li jiġu iżuru dawn il-postijiet ikollna pjan speċifiku tat-tindif u manutenzjoni għalihom. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tenna kif dan huwa investiment ieħor li qed tagħmel din id-diviżjoni bilan li tolli l-kwalità tal-ħajja tal-pubbliku in ġenerali. F'din iż-żona turistika ta' Paċeville San Ġiljan ta' Sliema u anke parti mill-Gżira qegħdin inkomplu ninvestu sabiex naraw li jkollna żona iżjed nadifa. Irridu naraw ukoll li r-residenti u l-familji Maltin u Għawċin ikollhom ambjent iktar nadif sabiex bekk nollu l-kwalità tal-ħajja tagħhom.